L-għodwa u l-ġimgħa tajba. Nilqakom għal qudiesa tal-lum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Purmi. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-Papa San Giovanni 23. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira tal-Papa San Giovanni 23. Angelo Giuseppe Roncalli hekk kien jismu, twieled fl-1881 sotto l-Monte Bergamo. Imbagħad meta daħal is-seminarju biex jistudja l-saċerdot, dim daħal is-seminarju Roman ukoll u kien bħala saċerdot assenjat diversi missjonijiet speċjalment fil-qasam tal-diplomazija, kien delegat apostoliku l-Bulgarija, Turkija u Greċja, imbagħad nunzju apostoliku fi Franza, imbagħad kien nominat Patriarka ta' Venezja, Kardinal Patriarka ta' Venezja. Kien min hemm li intażel mbagħad bħala kardinal intażel biex ikun il-Papa fl-1958 fl-età ta' 77 sena. Kienu ħasbu li dana Papa għal ftit ta' żmien ma kienu illi bil-qawwa ta' Alla tal-Ispirtu tiegħu fetaħ anki di triq ġdida l-Knisja permezz tal-Konċilju Vatikan II. U illum nirringrazzjaw il-Alla ta' dan il-qaddis, il-Papa Twajjeb, kollu imħabba kbira għal nies illi urjaw koll fit-tiġdid tal-Knisja li hu beda permezz tal-Konċilju Vatikan II. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħutija u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Inti triq li twassalna il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox intqed lill-Papa San Giovanni 23 fuq il-poplu kollu tiegħek biex jagħmillu l-ġid bil-kelma u bl-eżempju. Bit-talb tiegħu ħares lir-rajja tal-Knisja u l-merħliet tiegħek li nfdajt f'idejhom u mexxi l-Knisja tiegħek u għallima tal-ġnus fit-triq tas-salvazzjoni u s-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Pawlu, għaddej ta' Kristu Ġesu, imsejjaħ biex ikun apostlu, maħtur għall-Evanġelju ta' Alla. Dan hu l-Evanġelju li Alla kien wiegħed permezz tal-profeti fil-Kotba Mqazza dwar Ibnu Ġesu Kristu Sidna li skont it-tnissil tal-ġisem twieled minn nisel ta' David u skont l-Ispirtu Santu ġie rivelat bħala l-Iben ta' Alla b'kull qawwa permezz tal-qawmien mill-imwiet. Bih aħna rċevejna l-grazzja tal-appostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi il-bnedmin fost il-ġnus kollha għal ġieħ ta' ismu. Fosthom tinsabu intom ukoll, imsejħin biex tkunu ta' Ġesu Kristu. Lil-maħmubin kollha ta' Alla li jinsabu Ruma imsejħin biex ikunu qaddisin. Grazzi għalilkom u sliem mingħand Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej.
Roddu ħajl il-lada. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Arraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Arraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Arraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha. Infexxu flena, ifirħu u għannu. Arraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: Nisel ħażin huwa dan in-nisel irid sinjal, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninwe, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum ilħaq is-sultana ta' nofsinhar tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax jiġit mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun u waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Salamun. F'jum ilħaq in-nies ta' Ninwe qed iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-profeta Ġona huwa dak li Ġesu jsemmi darbtejn fl-Evanġelju llum u speċjalment jenfasizza s-sinjal ta' Ġona. Dan għaliex kien qed jitkellem ma' nies illi rridu sinjal minn għandu. Isu kien diġà għamel ħafna sinjali bil-mirakli li għamel. Ma dawn rridu sinjal spettakolari, xi ħaġa li taġġeb lil kulħadd. U Ġesu jgħidilhom ebda sinjal ma jingħata l dan in-nisel li fis-sinjal ta' Ġona. Min kien Ġona? Ġona kien profeta tat-Testament il-qadim li l-Lut kienu jafu bih u l-uniku profeta illi fil-bidu irrifjuta il-missjoni li Alla rrid minn għandu. Għax Alla rridu jmur għand in-nies ta' Ninwe u Ġona irrifjuta u anzi telaq il-bot minn Ninwe biex jaħrab minn hemmhekk. U nafu l-istorja ta' kif dana spiċċa fuq ġifen u mbagħad għamet mal-tempata u konkludew li aħjar jitfgħu lilu l-baħar biex il-baħar jiġi kalm u mbagħad spiċċa f'żaq ta' ħuta kbira għal 3 ijiem sakemm imbagħad salva Alla salvah u meta reġa' millu l-istedina mbagħad aċċetta li jmur għand in-nies ta' Ninwe jippritkalhom hemmhekk u bis-saħħa tal-predikazzjoni tiegħu nidmu u daru lejn Alla. U x'kien is-sinjal ta' Ġona? Ġesu isemmi l-Ġona anki fost ieħor fl-Evanġelju biex jurihom illi is-sinjal qawwi li kien se jagħti kien propju il-mewt u l-qawmien tiegħu.
U bħalma Ġona għamel 3 ijiem fiż-żaq tal-ħuta, hekk Ġesu kellu imut u wara 3 ijiem iqum mbagħad għal ħajja ġdida jirxoxta. U bħalma Ġona mbagħad kien għan-nies ta' Ninwe sinjal ta' predikazzjoni u għenhom biex iduru lejn Alla, jikkonvertu, hekk it-tħabbira tal-qawmien mill-mewt ta' Ġesu kellha tkun dik li ġġib il-maħfra ta' dnubiet, ir-rikonċiljazzjoni tal-poplu ma' Alla. Femuh in-nies? Ma tantx jidher li femuh. Żgur illi ħafna minnhom ma aċċettawx. U għalhekk Ġesu jgħid hawn min aqwa minn Ġona, hawn min aqwa minn Salamun. Għax jekk Ġona xandar il-kelma ta' Alla, Ġesu kien il-kelma ta' Alla li saret bniedem. U jekk Salamun kien bniedem għaref u kienu jiġu mill-bogħod bħalma jsemmi hawnhekk fl-Evanġelju biex jisimgħu l-erf tiegħu, Ġesu kien il-milja tal-erf. Imma n-nies, ħafna min-nies, ma aċċettawx, irrifjutawh. U għalhekk Ġesu jsejħilhom nies ħażin għaliex setgħu jaraw u ma aċċettawx. X'inhu il-messaġġ li jagħti lilna llum? Aħna Ġesu jistedinna biex narfuh bħala il-kelma ta' Alla li saret bniedem, bħala il-milja tal-erf u bħala dak li għeleb il-mewt, irxoxta l-ħajja ġdida u bis-saħħa tal-mewt u l-qawmien tiegħu lilna tagħna ħajja ġdida. U għalhekk Ġesu jastedina aħna f'idejna jekk naċċettawx jew nirrifjutawx. Imma innutaw ħaġa importanti li turina anke l-esperjenza tal-ħajja. Li meta aħna nilqgħu il-Ġesu l-kelma tiegħu, aħna li ngawdu, aħna mmorru aħjar. U meta nirrifjutawha, aħna li nbagħtu. U dak li jgħod lina personalment jgħod ukoll għas-soċjetà. Meta is-soċjetà bl-għażliet tagħha timxi ma' dak li urina Ġesu, is-soċjetà kollha tgawdi. Imma meta tarmi dak li għallinna Ġesu, li għallimna hu, ibati kulħadd, tbati s-soċjetà kollha. Jew nitolbu llum il-mulej mdawlin minn din il-kelma tiegħu li aħna ma nkunux bħal dan in-nies ħażin li jsemmiju fl-Evanġelju, imma nkunu dawk li lilu nilqawh narfuh bħala il-kelma ta' Alla li saret bniedem, bħala il-milja tal-erf, bħala dak li bil-mewt u l-qawmien tiegħu lilna salvana u tagħna ħajja ġdida. U nibqgħu naċċettaw lilu nilqawh u nimxu warah bħala t-triq, il-verità u l-ħajja. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xxandar il-kelma tiegħek lil ġnus kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fit-tifkira tal-Papa San Ġwanni 23 filwaqt nirringrazzjawk mulej ta' dan il-Papa u t-tiġdid li permess tiegħu wkoll seħħ fil-Knisja, nitolbuk biex inkomplu fit-triq li urina hu fit-triq tat-tiġdid li jġib l-Ispirtu tiegħek fostna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal Papa Franġisku u nitolbu mod speċjali għal din il-mixja sinodali li hu għadu kif inawgura wkoll tal-Knisja kollha flimkien, nitolbu biex aħna nagħtu s-sem tagħna ħalli fil-Knisja tkun tassew il-Knisja mixja flimkien
lejn dak li l-mulej jrid minna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom u nitolbu għal dawk kollha li jagħtuhom is-servizz biex inti tkun magħhom ħalli jkunu tassew ta' għajnuna lihom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għall-anzjani wkoll fid-djar tagħhom u fid-djar residenzjali. Nitolbu biex huma jsibu l-appoġġ is-solidarjetà li jeħtieġu ħalli jgħixu ħajja tassew b'dinjità nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha f'kull waqt tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk biex tagħti l-mistrieħ ta' dejjem il dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem dawn l-aħħar ġranet u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattant li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Aħna nġeddu tifkira tal-Papa San Ġwanni 23 se nofrulek mulej il-vittma qaddisa li bis-sagrifiċċju tagħha ħfirt id-dnub tad-dinja. Għamel li din l-offerta tkun ta' ġid għalina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li l-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Ġwanni 23 int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li tlaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnobiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ laqgħu minn tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax uġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għaddilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u mal-La Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ġwanni 23 u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Affrinna tobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
qegħdin ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulleja Latana għamel id-doni li tajtna fit-tifkira tal-Papa San Ġwanni 23 jaħdmu fina bil-qawwa kollha tagħhom biex jgħinuna f'din il-ħajja li tgħaddi u jiksbulna lena u l-ferħ ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem ix-xandira tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqgħadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Noffru dan ir-Rożarju għal bżonnijiet ta' din il-mixja sinodali li l-Papa Franġisku għadu kif nieda u speċjalment bl-interċessjoni ta' Papa San Ġwanni 23 nitolbu biex din il-mixja sinodali tħalli ħafna frott fil-Knisja. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna u qafmana glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-munej miegħek.
imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna tobietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tili saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja minn. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek,
imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma t-talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minnar tal-infern u ġenera l kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minnar tal-infern u ġenera l kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lina dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina.
Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 14 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Isma'na nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu għalna nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-fiddej u għarus tal-Verġi Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp jkun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Papa San Giovanni 23. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk neħossu fina bla għedda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.